Is-sena li għaddiet l-aħbarijiet kienu karatterizzati minn numru ta' rapporti ta' mwiet li f'każ minnhom saħansitra kien tilef ħajtu żiemel wara li kien waqa' minn għoli fit-triq li minna jgħaddi ammont kbir ta' traffiku fl-imsida. B'kollox ġew irrappurtati 67 fatalità, jiġifieri medja ta' aktar minn inċident fil-ġimgħa. L-ewwel inċident fatali tas-sena l-oħra kien fit-2 ta' Jannar, meta anzjana ta' 80 sena mill-Ħamrun tilfet ħajjitha wara li ttajret minn karozza fl-istess lokalità. Dan l-inċident sfortunat kien wieħed minn 24 inċident ta' traffiku fatali. 4 minn dawn l-inċidenti seħħew fi triq Diċembru 13 il-Marsa. L-ewwel inċident seħħ fl-10 ta' April, bit-tieni wieħed iseħħ 10 ijiem wara. Il-vittmi f'dawn l-4 inċidenti kienu kollha rġiel ta' nazzjonalità barranija, 2 Eritrejani, Sudaniż u ieħor mill-Venezuela. Inċident ta' traffiku li ħalla bosta xukjati kien dak li seħħ nhar il-5 ta' Awwissu, meta raġel miż-Żejtun kien instab falqa wara li kien ittajjar minn karozza li baqgħet sejra. Dwar dan il-każ saħet Endrana dejjin proċeduri l-qorti kontra s-sewwieq li allegatament tajjar liż-Żejtuni. Is-sena l-oħra kien hemm 11 rapportaġġ fatali li saru fuq postijiet tax-xogħol, bil-maġġoranza tagħhom isiru f'siti ta' kostruzzjoni. L-aħħar inċident sfortunat seħħ fit-3 ta' Diċembru li ħasat il-ħajja ta' ġuvni ta' 20 sena li huwa fost li żar vittmi tas-sena 2022. L-istess ammont ta' fatalitajiet seħħew fil-baħar, bit-tlieta minnhom kienu ta' persuni li sabu diffikultà waqt li kienu qed jomu. Inċident sfortunat ieħor kien il-mewt ta' Buaddas li kien intlaqat minn dgħajsa waqt li kienet jodos. Is-sena l-oħra wkoll ittellgħu 5 kadavri mill-baħar, bit-tnejn minnhom jittellgħu fl-istess ġurnata. Inċidenti fatali oħra kienu tal-Ingliż li tilef ħajtu wara li f'April tas-sena li għaddiet il-jott li kien fuqu inqata' minn mal-irmiġġ x'aktarx kawża tal-maltemp qawwi li kien ħakem lil pajjiżna. Aktar tard fis-sajf, Tork tilef ħajtu wara li qabeż fil-baħar u spiċċa fuq il-blat fl-akwati ta' Tinja. L-inċidenti f'residenzi jew ħwienet is-sena l-oħra ammontaw għal 9 li jvarjaw minn anzjani li waqgħu fir-residenzi tagħhom u rġiel li kienu qed jagħmlu xi xogħol ta' manutenzjoni. Il-Kamra tal-Aħbarijiet irrapportat 12 inċident ieħor, bl-aktar wieħed riċenti kien l-esplużjoni tal-Kamra tan-nar ta' San Giuseppe f'Ħalkirkop li ħasat il-ħajja ta' raġel ta' 64 sena mill-istess lokalità. L-esplużjoni kienet inħasset minn numru ta' lokalitajiet fil-madwar. Ix-xahar ta' Settembru kien l-aktar wieħed li matulu ġew irrappurtati fatalitajiet. Fil-fatt, fit-12 ta' Settembru ġew irrappurtati 2 inċidenti li ħażdu l-ħajja ta' 2 irġiel. Fil-waqt li f'Jannar u f'Diċembru ġew irrappurtati l-inqas. Il-jum ta' 3 kien l-aktar jum li fih ġew irrappurtati dawn l-aħbarijiet sfortunati, isegwu il-jiem tal-4 u s-Sibt.